Nilqawkom eżis telespettaturi ta' YouTube. Nilqawkom għal-lejla magħna din is-serata. Kulħadd jaqbad il-Bibja fideh, dak kollha li tisegwu fuq YouTube. Jekk intom qed issegwu minn ġewwa Malta u forsi għadkom qatt ma ġejtu River of Love, nistednukom għal New Year's Eve service fit-8 u anke nistednukom għal Christmas Eve service li jibda wkoll fit-8. Christmas Eve ikonna tqarbin u jkollna wkoll serata sabiħa tal-milied propja f'lejla il-milied. Kulħadd jaqbel il-Bibja bidejh jgħid wara din hija l-kelma tal-Alla, hija kelma qaddisa u hija kelma eterna. Niddikjara li jiena għandi dak li l-Bibja tgħid li jiena għandi. Jien kapaċi għal dak li l-Bibja tgħid li jien kapaċi u jien dak li l-Bibja tgħid li jien. Jiena ħanirċievi l-kelma tal-Alla u qatt iktar ma nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fil-ktieb ta' Filippin. Kapitlu 1. Illum għandi kelma daw il-ġimatej, il-mulej għamili li speċifika f'qalbi biex inħeġġeġ u nsaħħaħ il-Knisja fil-fidi. Ħafna minnkom jista' jkun li għaddejtu minn żmien qed taraw il-kalendarju tat-sena 2019 ħajjiġi fit-tmiem tiegħu u jista' jkun forsi qed tistaqsu lil-mulej ċertu mistoqsijiet għaliex għadek għaddej mis-sitwazzjoni li inti għadek għaddej. Għaliex inti għadek ma rajtx il-weda li Alla għandu għalik u li inti taf li Alla wedek. Fil-ktieb ta' Filippin kapitlu 1, skrittura sabiħa u li tinkoraġġik, Filippin 1, kemm minnkom dal-aħħar l-għadu prova jiġi kontra tiegħek biex jagħtalek qalbek. Kemm minnkom kellkom abtit iċċedi l-armi, kif jgħidu bil-Malti. Għandna 4 min nies, halleluja. Imma qegħdinaw. Kulħadd jgħid jiena qiegħed. Halleluja. Vers 6. Isimgħu għax jgħid Pawlu. Ħuda fil-kuntest. Pawlu kemm għadda problemi. Min kemm għadda diffikultajiet. 3 darbit waħed biss ereq miskin. Il-valvur tiegħu ereq 3 darbit. Darba kien hemm ħuf il-mulej. U għalli l-ministeru tiegħu għalli qed jitfarrak. Qedlu erġibda mill-bidu. Eża saħwa. Pawlu il-vapur tiegħu 3 darbit jitfarraklu. Xi kultant. Hu vantaġġ miċ-ċirkustanza għax dak li l-għadu li jibatlek biex jifixklek jista' jkun opportunità għal promozzjoni li jmiss. Bis-serjetà ngħidilkom hija l-verità assoluta. Fil-Filippini tgħidlek isimgħuha. Jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom, kulħadd jgħid Ġesu beda l-opra. Ġesu beda jaħdem fija. Dak li beda l-opra tajba fikom iwasslu jew iwassalna jew iwassala min iwassala? Da jiena żgur qed jgħid Pawlu minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem. Iwassala u għat-tmiem. Jaraw li wassala għat-tmiem tagħha sa ma jasal il-jum ta' Kristu Ġesu. Isimgħuni aħwa veru mill-lat teoloġiku l-jum ta' Ġesu Kristu huwa meta t-tieni miġġiet ta' Ġesu. Però t-tieni jista' jkun inti tiltaqa' ma' Ġesu Kristu qabel ma jiġi hu. Dak ikun il-jum ta' Ġesu Kristu għalik. Amen. Dak għalik ikun il-jum ta' Ġesu Kristu għalik. Sewwa mill-lat teoloġiku naf li huwa il-jum dak jgħidulu t-tieni miġja. Sewwa imma għalija u għalik dan huwa l-messaġġ li l-mulej għalli biex ngħid lilkom. Ħanejdilkom bil-Ingliż għax ħafna drabi il-mulej kellimni bil-Ingliż jew bl-Amerikan. Sewwa
jaqalijek, I tell my people that my word will be final in their life. Ejt il-poplu tijaj li l-kelma tijaj tkun il-kelma finali f'dak li l-mulej namel fijak, dak li l-mulej jamel fil-ħajja tijak, dak li l-mulej minn xiex għaddik, minn dak il-mulej li sejjaħlek biex tamel, dak li l-mulej għet jamel f'ħajtek, kulħat jgħidan, dak li għal il-mulej ikun fl-axħar, ikun finali fil-ħajja tijaj, mux dak li għall għadu, mux għalek li nanna, mux dak li għattejti ċirkustanza, imma dak li għal il-mulej ikun fil-finali fil-ħajja tijaj. Issa meta ngħidu l-finali, mux ġifiri meta mmutu tkun il-finali tijak ta' għed ngħidu jekk inti minn staġun, jew minn missjoni, jew minn proġett, jekk kalla huwa fid-dajsa tijak, dak li għal Alla ħajkun finali. Dak li kun għal Alla ħajkun finali. Jekk inti għaddejt minn żmien, għattaddi minn żmien per eżempju naf temmen għal fejqan biex jopera f'ħajtek, għax inti per eżempju għaddej minn ġieħ f'ħajtek, jew għaddej minn xi marda f'ħajtek, għaddej minn xi problema fiż-żwieġ tiegħek, għaddej minn xi problema ta' ulidek. Inti l-għadu għet jiġi biex jaqtalek qalbek biex inti ma tarax il-finali. Imma l-mulet jgħidlek illum ibni. Tħabber rasek xejn, għax il-kelma tiegħi ħatkun finali fis-sitwazzjoni tiegħek. Il-kelma tiegħi ħatkun finali fil-business tiegħek. Il-kelma tiegħi ħatkun finali fiż-żwieġ tiegħek. Dak kollu qed tgħaddi minnu huwa biss ħajwaslek għall-finali tal-kelma tiegħek. Halleluja. Għalhekk il-konfidenza hija din hija kelma għalik u għalija, din hija kelma għalik jekk inti qed iżomm għajnek fuq il-mulej. Jekk inti llum qiegħtaw u inti kull min qiegħtaw illum mhux qiegħtaw għalija qegħdin hawnhekk għall-mulej, il-kelma tal-mulej għalik hija di. Il-mulej jgħidlek my word is final in your life. Dak li jgħid il-mulej mhux dak li jgħid it-tobba, mhux dak li jgħid għandna kif smajna testimonjanza. It-tobba x'qalu il-siju ta' Marjella għadda minn ħafna uġieħ fil-ħajja tiegħu. Għadda minn ħafna sitwazzjonijiet fil-ħajja tiegħu. Għadda kemm anke mititlu saħansitra xi xahar u xahar u nofsilu il-mara tiegħu. Waqa' ħabat rasu, sabuh f'sitwazzjoni kera ħafna. It-tobba x'qalu da spiċċa. Lestulu t-tabut, lestulu l-funeral. Imma Alla x'qal. Dak irid jerġa' jqum u jrid jagħti xhieda li l-kelma tiegħi hija fl-aħħar fil-ħajja tiegħu. Dak li ngħid jien huwa finali. Halleluja, ngħidilkom aħwa, xi kultant jasal l-aħħar tax-xahar u inti tgħid wasal fl-aħħar. Le, mhux ix-xahar l-aħħar. Wasal li fl-aħħar tal-kuntratt, wasal li fl-aħħar tas-sitwazzjoni, wasal fl-aħħar tal-but. Le, x'inhu l-aħħar? L-aħħar huwa dak li jgħid il-mulej fis-sitwazzjoni tiegħek. X'inhu l-aħħar? It-tabbib jgħidlek bda prepara ta' le x'qal Alla fuqha? X'qed jgħid Alla fuq is-sitwazzjoni tiegħek? U jiena u inti il-mulej sejħilna biex naqsmu baħar. Għandek baħar sew ta' ministeru, ta' knisja, għandek baħar ta' żwieġ, għandek baħar ta' ulied, għandek baħar ta' xogħol tiegħek. U ħafna qabel ma tasal għan-naħa l-oħra, inti ħatgħaddi minn ħafna xejdulu rwiefen. Ħatgħaddi minn ħafna rwiefen. Morru fil-ktib ta' Mark kapitlu 4. Ftit ilu konna qrajnija di, imma ħanerġa' naqrawha llum minn punto di vista daqsxejn iktar differenti. Mark 4. Mark 4. Min vers 35. Vers 35. Kulħadd jgħid warajja dak li qal Alla huwa finali fil-ħajja tiegħi. Dak li jgħid Alla ikun finali fis-sitwazzjoni tiegħi. It-tabib jisaqallek m'hemmx fejqan. It-tabib tas-sema jgħidlek inti mfejjaq. In-nies tal-art jgħidulek m'għandix flus, il-kont tiegħek żvojtja. Il-mulej jgħidlek li inti ħajkun provdud dak kollu li għandek bżonn u m'għandekx ħabber rasek. Għax il-mulej bħala missirja fieħu ħsieb sew lillu li jidu. Waħda mill-affarijiet li joqtlu
id-destin tiegħek hija l-biża'. Waħda mill-affarijiet li toqtollok id-destin tiegħek hija l-biża'. Il-fidi hija l-opposta tal-biża', però fl-istess ħin min jimxi bil-biża' ġodda jimxi bil-fidi, imma minflok qed jemmen li mhux ħajjer nexxielu milli qed jemmen li ħajjer nexxielu, ma xorta qed jemmen xi ħaġa. Xorta hawn min qed jemmen li ħajmut bil-marda, bħalma hawn min qed jemmen li ħajfiq permess tal-fejqan. Mela tnejn qed jemmnu xi ħaġa, imma l-biża' tmur kontra dak li Alla qal. U għalhekk inti u jien bħalma tkellimna fuq il-ġimgħa l-oħra li l-fidi taħdem, il-fidi taħdem fejn hemm il-weda. Mela biex inkompli fuq dak li l-mulej kellimna mill-ġimgħa l-oħra, biex jiena u inti nżommu sħaħ u meta jkun hemm l-irwiefen, il-battalja, is-sitwazzjonijiet, il-baħar imqalleb, inti tkun taf mill-bidu, kulħadd jgħid mill-bidu, il-weda. Għax il-weda tal-Alla li ħatwaslek in-naħa l-oħra. Qed tifhmu? Issa ħafna minna ħanibdew naqraw minn din il-passaġġ, ħanibdew naqraw daqsxejn din il-passaġġ. Min vers 35. Dakinhar x'kien sar fil-għaxija, Ġesu qalilhom, kulħadd jgħid Ġesu qal. Ejjew naqsmu għax-xakk ieħor. I love that. Ejjew naqsmu għax-xakk ieħor. Isma'wni, Ġesu ma qalhomx, isma'. Ġejru x'ma tagħmewx. Il-dajsa ħad intela bl-ilma. Ġejjin ħafna diffikultajiet. ħajsir ħajdlam fuqna il-maltemp, ix-xemx ħatajb u ħajġi ruxmata sħab iswed. Ġesu ma qallhom xejn dan. Ġesu qallhom boys ejja morru naħa l-oħra. U dak kollu biss, dak biss jiena għandek bżonna. Dak biss għandek bżonn li dak li qal Ġesu huwa finali. U la qala Ġesu jistgħu jqumu l-irwiefen kollha tal-infern għax dak li qal Ġesu li ħajseħ u jsir fil-ħajja tiegħek. Halleluja. Amen, isma' wadi. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa u marru miegħu dajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tiela għal ġod dajsa. Ħankompli naqra mbagħad nif u mbagħad induru lura. Hekk li kienet ġab bdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqet fuq l-imħadda. Qajmuh u ġabu u qalulu, Mallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-riħ u qal lill-baħar, Iskot biżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom dal-biża' kollu għal xiex. Dal-biża' kollu għal xiex. Nistħajjel li kieku jiena kelli ngħid dil-kelma xi ħadd minnkom tgħidli pastor għax inti ma tantx tħossu l-bniedem. Għax inti trid tħossni u tieku tifhimni iktar. Taħseb li Ġesu kien iħoss? Ma Ġesu qal. Dal-biża' għal fejn. Mela m'għandkomx fidi, għax il-fidi hija l-oppost tal-biża'. U għabadhom biża' kbir, mela jerġgħu beża u xorta waħda da. U bdew jgħidu lil xulxin, dan minnu mela biex saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Malli waslu x-xakk ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż ta' Gerasin, kif niżel mid-dajsa ressaq fuq wieħed li ħareġ mill-oqbra u kien maħkum minn spiritu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina
Għax bosta drabi laħqu rabtuh biex xkiel u bil-ktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser iġkiel u ħadd ma kellu l-ħila jżommu. Lejlu nar kien il-ħin kollu joqgħod rib l-oqbra. Jew fuq il-muntanja jixer u jqatta ġismu biżrar din tkellimna fuqha meta tkellimna kif jopera id-demonju waħda mill-modi. U lemaħ lil Ġesu mill-bogħod. Ħanaqbeż daqsxejn. Vers 15 naħseb. Ġew ħdej Ġesu u lil dak li qabel kien maħkum mix-xitan li kellu l-leġun ġa fih rawh bil-qiegħda liebes u moħħu f'siktu u baqgħu mimluwa bil-biża'. Xi ħaġa parentesi, xi ħaġa interessanti, il-bniedem ħafna drabi meta jara l-mirakli minflok jifraħ jibża. Meta jaraw is-sopranaturali l-bnedmin jibżaw mhux ma nafx tal-ħaġa. Raw il-mulej fuq il-baħar minflok ferħora jimxi fuq il-baħar beżaw. Meta raw il-Ġesu jkeċċi xjaten beżaw. Meta raw il-Ġesu jikkalma il-maltemp beżaw. Il-bniedem huwa ħafna suscettibbli għal-biża'. Iktar faċli tibża milli temmen. Iktar faċli tibża milli timxi bil-fidi. Għalhekk il-biża' hija dak li tiddomina anke dal-pajjiż Malta għawdex. Biża'. Waħda mill-affarijiet li ntaqa' ma' ħafna nies jgħiduli għax inti għandek il-kuraġġ titkellem għax jiena nibża. Sister, għada kemm intaqgħet hawnhekk oħtna Marlin ma' saċerdot. Alla li middera naf li jaraw il-programm ta' ħabbejtek ħafna minnhom, grazzi mulej. U Alla li jammira lili, nirringrazzja lil Alla, għax nitkellem bil-boldness, bla biża'. U lil Marlin tafx Alla kompli mur river of love. Anzi darbohra jgħidlu inti mistek tiġi wkoll. Tgħidlu tibżax ma nagżawkx lill-isqof. Qabel l-isqof ikun qed jiġi undercover, forsi qiegħed. Ma sax tgħid. If you are here, you're welcome. We love you. Amen. Hallelujah. Thank God. Imma isimgħu waħwa. Mela aħna number 1 għandna din. Ġesu tom kelma. Għala li lek ta' kelma, peress tkellimna darba l-oħra fi ktib ta' Romani kapitlu 4 fejn tgħidlek il-fidi hija marbuta mal-weda. Ġesu ta' kelma lilek li inti salvat. Ta' kelma li jien infejqek. Ta' kelma li jiena naħfillek nobietek. Ta' kelma li jiena antik biddu ġdid. Dik hija l-kelma tal-mulej. Hija dik il-kelma li ħatwaslek in-naħa l-oħra tax-xatt. Il-mulej tak ministeru. Il-mulej tak xogħol. Jekk il-mulej qallek li jiena nipprovdilek għal bżonnijiet kollha skont ir-rikkezzi tal-glorja ta' Kristu Ġesu, mela inti dik hija l-kelma li inti ħatwaslek in-naħa l-oħra tax-xatt. Il-mulej inti forsi qed tibża li m'għandekx biżejjed flus, ma mhux ħajkollhom mhux ħatlaħħaq. Imma l-mulej qed jippożizzjonak u qed jippreparak għall promozzjoni. Dil-ġimgħa stess. Infatti kemm inna nagħmlu ċertu tagħlim anka nħeġġukom skont ma tgħid il-kelma biex tissapportjaw ħa nibnu u nħallsu l-binja. Għajd ma ħafna nies jgħiduli Pastor, tawni promotion fuq ix-xogħol. Pastor, irċevejt check fil-kont fil-posta ma kontx qed nistennija. Pastor, lajt promotion oħra minn fuq ix-xogħol. Jon kellha żiduli l-paga. Taf kemm hawn testimonjanzi hekk? Kemm hawn minnkom għandkom testimonjanza simili rajtu xi barka finanzjarji fil-videjkom. All idejkom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alleluja! Għax il-mulej huwa fidil. Jekk Alla qala, Alla ħajwettaqa. Amen. Halleluja. Ħanejdkom xi ħaġa simgħuni. Minn din il-parabola, kważi mill-paraboli mill-istejjer kollha tal-Bibja. Xi ħaġa
li għaliex jattakkak ix-xitan. Tidnejlek għaliex jattakkak ix-xitan. Waħda mir-raġunijiet għaliex jattakkak ix-xitan. Number 1 jattakkak biex inti tipprova biex inti tiddubita il-kelma li Alla wedek li ħajseħħu jsir fil-ħajja tiegħek. Biex inti tiddubita. Imma number 1 jattakkak minħabba li jibża mill-futur tiegħek. He attacks you not because of your past. He attacks you because he has smelled your future coming. Jattakkak mhux imħabba l-passat tiegħek, jattakkak għax-xam il-futur li Kristu għandu għalik. U l-futur li ismawna. Number 1, Ġesu meta qal ejja mmorru n-naħa l-oħra, x'naraw? Il-maltemp, il-qala. Kemm minna, kemm xi darba minnkom, kemm naf Kristjani jgħidu li ma tgħid nagħmel sew pastor. Minn għalija xejn ma nix qed nidneb x'imkien, imma ma nafx għaliex kemm inni nimxi mal-mulej l-irwifem kollha qamu. Forsi qed nagħmel xi ħaġa xi żball. Ħalli ma nikkanċellaw ix totali barra li jista' jkun li forsi vera tagħmel żball. Imma ħafna bidrabi ma jkunx li żball, ikun propja x'inti qiegħed fit-triq tal-mulej l-irwifem kollha qamu kontra tiegħek. Mhux għax inti għamil żball jew għax inti tagħmel xi dnub. Alla ma jsomx il-kontijiet ta', speċjalment meta tgħidlu, sorry, dan. Mela meta inti, once li inti batti triq tal-mulej u inti issa qiegħed fid-dajsa tal-mulej u il-mulej qed fid-dajsa tiegħek, l-irwiefen qamu għaliex ix-xitan ma jridekx tara in-naħa l-oħra tal-baħar. Ma jridekx tara x'għandu lesta lik il-mulej. Allura jtaqtalek qalbek ħatiqa f'nofs ta' baħar. U f'nofs ta' baħar mhux il-weda tiegħek, il-weda tiegħek qiegħda n-naħa l-oħra. Alla għallek jiena ħawaslek in-naħa l-oħra, ħanaqsmu. U meta għallek ħanaqsmu, ma għadx dik l-amplified version, ma għallek x'isma' ħanaqsmu l-baħar. Imma tex kemm ħajqum rieħ kontra tiegħek hemm biex tkun taf. Biex imma inti meta jibdew hum daw l-irjaħat, ħafna mill-Kristjani jibdew jgħidu, do you think I'm missing it? No, you're right on track. Imma d-demonju ma jridekx tara il-futur tiegħek. You're not missing it, you're right on target. Il-fatt li għamu l-irwiefen kontra tiegħek għax issa int qiegħed fid-dajsa ta' Kristu u Kristu qiegħed fid-dajsa tiegħek, infatti kompli jimxi, kompli issejlja, kompli sejr il-qudiem għax dawk l-irwiefen ġejek l-moħra fejn il-mulej ħajd iskot! Enough is enough. That's it. Hallelujah. Hallelujah. Number 2. L-irwiefen qamu u meta bdew jimxu mal-mulej, meta bdew jissejljaw, xejda bit-sailing bil-baħru, meta bdew ibaħru mal-mulej u l-mulej fid-dajsa tagħhom, kulħadd jgħid Ġesu jew fid-dajsa tiegħi. Hallelujah. Kemm minnkom rajtu l-irwiefen qumu kontra tagħkom dal-aħħar? Jew kien? Taf għaliex għax Ġesu qiegħed fid-dajsa tiegħek ta'. Halleluja. Imma l-oppożizzjoni xi kultant naħsbu għax iktar ma għamet l-oppożizzjoni imma tgħid imma forsi qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Erħila dik f'dan il-kuntest. Daw x'kienu qed jagħmlu ħażin? Daw x'kienu qed jagħmlu ħażin? Anzi daw kienu qed jobdu. Anzi daw propja għamlu x'qallhom Ġesu. Ħanergħu maħwa. Huwa propju meta inti tkun qed tagħmel x'qallek Ġesu, l-irwiefen ħajqumu kontra tiegħek. Pero għamel bħal Ġesu, ħunasa. Ħunasa. Għax la Ġesu għallek ħataqsam ix-xatt, ħataqsmu x-xatt. Naf li t-tabba għallu jilek imma passer, ma tanġ baqali ħajja tabib għallek katsin oħra naħseb da zik. Il-ħajja min bdijilek. Mela Ġesu jkollu l-axħar sej fuq ħajtek. Għax inti ħatmut żgħir. Inti la tajti li ħajti. La fdejti li ħajti, Kristu Ġesu tani ħajti u fdili ħajti u Kristu ħajkollu l-aħħar ħajja. U jekk tipprova toqtolni Ġesu Kristu jara żgur li nerġa' nqum ħalli l-kelma tiegħu titwettaq.
bħalma ġara maċċali. Għax la l-poplu tiegħu talab u la aħna ikklejmjajna l-weda x'għamel il-weda ktar b'saħħitha mill-mewt. Meta Alla nkellem il-Giuseppi u qallu jien għandi tron għalik. Dak kliemi, mifhmuni. Jiġifieri meta Giuseppi li kien aħna jdulu Giuseppi mibjuh minn ħutu, Alla taħ kelma. Il-moment li ġietu dik il-kelma ħutu għadu kontri. L-edew għadu kontri. Il-ċirkostanzi għamu kontra tiegħu. Il-vub ġew kontra tiegħu. Il-business mar ħażin. Imma Giuseppi baqa iżomm ma dik il-weda li Alla ta'. Kemm għadda żmien minn dik il-weda li Alla ta'? Għalhekk qed ngħidilkom din hija l-kelma tal-mulej għalikom River of Love u għal kollha li jistgħu u kapaċi jaqbduha. L-aħħar kelma, il-kelma finali fil-ħajja tiegħek hija ta' Ġesu. Il-kelma finali fiċ-ċirkostanzi tiegħek ħatkun ta' Ġesu. Jekk it-tabib qallek minn di ħadd qatt ma fiqta, mela jiena ħankun l-ewwel wieħed għax kif skont baqalli Ġesu jien infejjaħ. Ma hi din hija perikoluża mela Ġesu Kristu ħajorqod ħanħu nasa. Thank you. Ma isma' hi d-dajsa tista' deret ta' biex rasek Ġesu qalli ħammurru naħa l-oħra. Jekk hemm bżonn jagħmilha sabmarin kif inkun għaddej taqt imma ħanasal. Alla xejn impossibbli. Jekk inti tgħid li d-dajsa tiegħi ħateret, mela sinjal li ħajjagħmilha sabmarin, halleluja. Imma żgur laqalli li ħammur inaħal, mela żgur ħanasal. Insi. Laqalli ħammur inaħal, ora żgur ħanasal naħal ora. Isek jifrisax l-ilma u nimxi. Jekk jagħmilniex skateboard u nagħmilha surfer. Jekk nasalx bid-dajsa. Jekk nasalx fuq biċċa njama, in-naħa l-oħra ħanasal għax il-kelma finali fil-ħajja tiegħi hija ta' Ġesu. Halleluja. Din xi ħaġa interessanti wkoll. Ġesu kien riqed fuq il-poppa. Iġir ma tgħidx ħallew il-Ġesu l-aħħar daw, ta' kien poġġu l-Ġesu propja qudiem. U jiena u inti nipprovaw ngħidu mulej, jiena npoġġik l-ewwel. Impoġġik kemm inni poġġejtek l-ewwel fil-finanzi, pastor, ara x'qed jiġri finanzi. Ix-xogħol naqasli. Dak huwa l-mewġ. Imma dak il-mewġ huwa temporanju. Il-kelma talla hija eterna. Pastor, kemm inni nibda niġi l-fellowship u bdejt nemmen il-Bibja, imma anka l-uġieħ, żdiedli, u inti tiġi dejni, ħajja mulej fejaqni. Dak huwa temporanju. Il-kelma talla hija eterna. La Alla dik tkun il-kelma finali fil-ħajja tiegħek. Halleluja. Ħaġa oħra. Meta inti tkun għaddej minn dan it-turbulanzi, Ġesu Kristu jgħid kelma oħra u jagħtik il-paċi. Meta x'qalhom peace, shut up. Infatti laqas kellu bżonn jgħid shut up għax peace fisser shut up anyway. Fisser ukoll shalom paċi. Sewa, imma paċi. Calm down, paċi. Once li inti għaddej minn din it-turbulanza, Kristu jħallik jagħtik il-paċi tiegħu f'din is-sitwazzjonijiet kollha tal-ħajja. Tkun għaddej minn turbulanza, tkun għaddej minn problemi u tibda dejt ma' min fejn tinqalgħu dal-problemi. Ara da xejn, ma dawn l-dewwa kollha mhux qed nagħmel ħażinin, min tagħmel xejn ħażin. Jista' jkun min tagħmel xejn ħażin, sempliċiment Kristu qiegħed fid-dajsa tiegħek. Halleluja. Xi ħaġa oħra. Għaliex l-għadu jiġi kontra tiegħek b'daqshekk severità? Għaliex? Għax il-futur tiegħek huwa glorjuż fi Kristu. Il-pjan li Alla għandu għalik huwa glorjuż. Ħanaqbad eżempju ieħor issa ta' Matthew, l-għażiż ħuna ibni fi Kristu, Matthew. Sena ilu l-għadu ħaseb li ħajkisser lil Matthew.
u uża il-pupazzi tiegħu ta' X Factor. U ħasbu li ħajweġġaw, ħajniktu u ħajkanċellaw l-għalla u ħajispiċċa b'xejda. U daqshekk mur jgħidilhom li kien propja dak l-għadu qalan li llum il-Ministeru ta' Matthew wara sena qiegħed madwar id-dinja kollha. U kulħadd sema bl-istorja ta' Matthew u mnalla kienu dawk iċ-ċwieċ demonji pupazzi tad-demonju u dawk li jaħduhom, Alla ma kienu huma. Idħlu fl-X Factor aħwa. Ejdulhom jiena fiqt, jiena kont hekk bdilt, ejdulhom għadak kollha li ma jridux jisimgħu jgħidulhom, ħalli jġibukom fuq il-gazzew tiegħukom jagħmlukom popolari u jtulkom ministeru madwar id-dinja. Halleluja. X'għamel mela Matthew kienet jaspira li jkun fuq l-X Factor. Il-mole għallu inti taspira l-X Factor u qed naspira għal mad-dinja kollha. U tifmuha. Halleluja. Isimgħuni aħwa. Mela meta għala dan l-inkwit kollu, dan it-turbulanzi kollha, għaliex għax kien ġej tifel għan Ġesu li kien mimli demoni. Imma x'għamel? Meta ġi għandu dat tifel, ħajtu nbidlet, mhux biss inħeles. Brother Matthew, mhux biss kanta deska, imma spiċċa ġab villaġġ sħiħ lejn Kristu. Ix-xitan xam x'kien ġej. Ix-xitan xam kien ġej. Allura nisimgħu naħwa. ħantikom daqsxejn ta' kuraġġ mhux daqsxejn jalla toħorġu minn hawn illum jiskom Robocops kollha kemm intkom. Ħalla isimgħuni. Meta inti għandek l-għadu kontra tiegħek u qed jaqlalek dal-problemi kollha, taf x'għamel dulle ħejlu kemm inti ċewġ, grazzi fakkartni li hemm xi ħaġa kbira l talija. Hallelujah. Thank you, Jesus. Something good and glorious is coming and it's going to come. And no matter what you do, you will not stop it. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Jamel x'jamel l-għadu il-kelma tal-mulej tkun finali f'ħajtek. Jgħid xejn fl-għadu il-kelma tal-mulej tkun finali f'ħajtek. In the meantime, waqt li inti għaddej minn din il-battalja, nies jajruk, nies joħduha kontra tiegħek, nies li inti fdajt javveluk, jikdbu fuqek, iħamġuk, jattakkaw. X'għandek tagħmel int? Aħfer. Ħalli ma tibqax f'nofs tal-baħar. Aħfer. Tħallix daw iċ-ċirkustanzi jagħmluk imħassar, iħassruk. Hemm kelma li tajtek isimgħuha. Jiena u inti ma nistgħux nikkontrollaw x'jiġri kontra tagħna, imma nistgħu nikkontrollaw x'jiġri ġewwa fina. Għalkemm jiena u inti ħafna drabi ma nistgħux nevitaw, kulħadd jisma' nisew. Kulħadd jgħidha xi drabi ma nistax nevita il-battalja. Xi drabi jien ma nistax nevita li id-dajsa tiġi x-xejkjata. Xi kultant id-dajsa tagħna ħa tiġi x-xejkjata. Il-maltempata xi kultant ħa tqum. Però ħanilek l-importanti. Ma jimportax li inti tkun fil-maltempata. Basta tħallix il-maltempata tidħol fik. Ħalli inti li tgħaddi jiena u inti listen. We have been made for adversity. God has made us to overcome adversity. Jiena u inti magħmula kreati biex ngħaddu minn dak kollu li huwa adversity kontra tagħna. L-importanti tħallih jidħol ġo fik. You may go through it, but don't let it get inside of you. Tista' tgħaddi minnu ma tħallix jidħol fik. Tista' tgħaddi mill-maltempata ma tħallix il-maltempata tidħol fik. Halleluja. Jiena u inti qabli anke għamilna affarijiet li forsi żbaljajna. Kollha kemm aħna żbaljajna, ma naf il-ħadd li ma żbaljax fil-ħajja tiegħu. Però jiena u inti unuk li nibqgħu waħlin mal-passat tagħna. Mela
Għalkemm aħna maħniex perfetti, però din ħaġa żgur li aħna maħfura. Aħna favoriti u aħna mażula. Halleluja. Tħalli l-ħadd iżommok skjaf ta' ċirkostanzi li tkun għaddejt minnhom. Jiġifieri iżomm, ħanejlek meta inti iżomm graġġ f'qalbek għax xi ħadd weġġek, xi ħadd offendik, xi ħadd iddiżappuntak. Meta inti iżomm graġġ ġo fik, taf x'inti tagħmel? Isek qed iżomm il xi ħadd f'dar mingħajr ma jħallas kirja. Qed iżommu b'xejn. Tħallix il-graġis, il-korla, l-imrar jibqa' fik. Għax mhux lilhom qed iweġġa' qed iħassar lilek. Mhux lilhom qed jaffettwa imma lilek qed jinfetta. Mhux lilhom qed jaffettwa imma lilek qed jinfetta. Bl-Ingliż, it's not affecting them, it's infecting you. Meta jiena u inti ngħaddu minn battalji, ngħaddu minn ċirkostanzi, u kull ċirkostanza hija test ta' fejn qalbi. Kull ċirkostanza hija test jekk jiena xajnejja fuq il-weda li ħanasal in-naħa l-oħra jew nkella dan qed jagħmel. Int ħuħseb il-ħabel. Le, żommni, int ħuħseb il-poppa. U int il-pruwa. Le, jiena għandu weda. U marrid inħalli l-ħadd. U xejn nispiċċa stranded in the middle of the sea, f'nofs baħar. Żomm għajnejk fuq dik il-weda tal-mulej. L-awwa beda, la kienu fidil li jibda fik. ħajkunu fidil li jkompli x-xogħol tiegħu fil-ħajja tiegħek. Għalhekk iddikjarajt għalhekk il-mulej qalli għejdilhom li l-kelma tiegħi tkun finali fil-ħajja tiegħek. Hallelujah. Thank you, Lord. La tħallix il-ħajtek tiġi kontaminata b'xi jagħmel ħadd ieħor, b'xi jgħid ħadd ieħor, jew x'jonqos li jgħid jew jagħmel ħadd ieħor. Meta aħna ngħidu aħna poplu tal-kelma, that we are a people of the word, mela ħalli l-kelma biss taffettwalek ħajtek. Ħalli l-kelma biss taffettwalek ħajtek. Għax inkella il-kelma fleshly, il-kelma li meta xi ħadd huwa karnali, ma jfissirx għax bil-karnali huwa bniedem jidajta. Karnali fisser li huwa anqal bil-ġisem, mifrakem anqal bil-ispirtu. Illum jien għamilt il-post fuq il-Facebook, qed tkom eżis aħwa. Żommu l-għaqda ta' bejnietkom. Żommu l-unità. La tħallu tieħdux offense. Mhux ma jfissirx ma tweġġax da. U l-weġġa hija parti minn dak it-taqlib. Il-weġġa diżappuntat. Faċli tiġi diżappuntat, faċli. If anyone has not found out, come to me, I'll give you something to do in the work, in the ministry, and I hope you last a week. Faċli. Għattifmu? Imma l-għadu, inti dak kullu li l-għadu jivatlek, użax, biex lok fixklek, jitik opportunità biex jippozizjonak iktar il-qudiem. Għattifmu aħwa? Għattifmu daw kemm importanti dil-kelma. Infatti xi ħaġa interessanti, fl-ewwel Korintin 16:9, Pawlu jgħid xi ħaġa interessanti. Pawlu jgħid, bib effettiv ġi miftuħ għalija. Imma kemm għandi trabil ġej miegħu? X'inhi? Ejn għamlu mod inti tgħidli pastor. Ġejt offrut xogħol aħjar. Ħinijiet aħjar, promotions, responsibility iktar, nitħallas aħjar u ħankun nista' niġi l-Bible College u anke l-fellowship, no problem. Imma kemm hemm nies li ma jidaw balla u bil-Madonna u jekk kellimhom fuq Ġesu jaqbżu fuq tgħid di vera minn Alla. Tgħid dan ix-xogħol vera minn Alla. Sakemm inti tibqa' fuq id-dajsa u Ġesu Kristu jibqa' fuq id-dajsa tiegħek minn Alla. Għax Alla mhux ħajbatek plain sailing, ħajbatek biex tmur in-naħa l-oħra imma in the meantime iridek taqbad ħafna ħut. Aħna ħankunu naqxej immaġinattivi. Il-Bibja tgħidlek li ħafna ilma beda titla' fuq id-dajsa. Kemm rajna, jiena ġieli rajt maltempati fejn fil-maltempata jitla' ħafna ħut fuq id-dajsa. Jista' jkun lilek il-mulej poġġik x'imkien li għandek ċertu benefiċċji minn ċertu lat, però għandek ħafna diffikultajiet minn ċertu lat ieħor.
U inti tibda timmalla vera għamilli sakemm inti Ġesu Kristu għaf id-dajsa tiegħek dak li l-mulej wedek ħajsaħħu jsir fil-ħajja tiegħek. Halleluja. Aħwa, taħsbux għax kien għaddej minn diffikultajiet, jew inti għax inti għaddejt minn diffikultajiet, ma jfissirx li inti b'daqshekk qed tidneb, jew qiegħed fid-dnub, jew inti qiegħed tagħmel xi ħaġa ħażina. Jista' jkun għandek Kristu verament ċentru fil-ħajja tiegħek u l-irwiefen tal-infern għamu kontra tiegħek. Però qawwi qalbek. Dak kollu li għadu li għamel, jekk inti żommajnek fuq il-mulej, tibqa' fid-dajsa in the fellowship. Don't jump ship. Don't jump ship. So what? Don't abandon fellowship. Don't abandon ship. Stay in the ship. Because as long as you stay in the ship and in the fellowship, sew mal-kaptan. U sew fid-dajsa. Innaħa l-oħra ħatasal żgur. Pero ma wedekx li mhux ħajqala mal-temp, imma ħatasal innaħa l-oħra. Qed tifhmu aħwa kemm huma importanti daw il-prinċipji fas-saltna. Fl-Iskrittura tajt, il-qawwiet kollha tad-dlamijiet ma jistgħux iwaqfu il-pjan Alla fil-ħajja tiegħek. Il-qawwiet kollha tad-dlamijiet ma jistgħux u mhux ħajrnexxielhom iwaqfu il-pjan Alla fil-ħajja tiegħek. Praise and worship team, come please. L-għadu jipprova jattakkak qabel ma inti twettaq il-weda Alla fil-ħajja tiegħek. L-għadu jipprova ħares lej Giuseppe, ħares lej David, ħares lej Gulija, David u Gulija. L-għadu jipprova jittakka għax hemm sejħa fuq ħajtek, hemm dilka fuq ħajtek. Inti immarkat minn Alla li jista' kollox, kulħadd jgħid jien immarkat. I am marked. Ħajlkom id-dinja tistenna l-marka tal-bestja. Però inti, il-Bibja tgħidlek jiena u inti immarkati diġà, Jiena u inti immarkati. Jiena u inti ġa siġillati. Hallelujah. We are going to the other end. We are going to the other side. Jinqala x'inqala dak li huwa fid-dajsa huwa ikbar mill-maltem kollu. I think you should have a good laugh right now. Kulħadd jgħid dak li huwa fid-dajsa miegħi huwa ikbar mill-maltem patta kollha. Dak li huwa fid-dajsa miegħi huwa ikbar mis-sitwazzjoni li għaddej minnha. Dak li huwa fid-dajsa miegħi huwa ikbar mill-mostri kollha li qed niffaċċja. Dak li huwa fid-dajsa miegħi huwa ikbar minn kull challenge li jiena qed niffaċċja. Hallelujah. If Jesus Christ is in your ship, you're in the right fellowship. Hallelujah. Amen. Glory to God. Nispiċċa b'din il-kelma ta' kuraġġ aħwa. Jiena u inti ħafna drabi inħarsu lejn ħajjitna mill-bidu sa tmiem. Però Alla jħares mit-tmiem għall-bidu. X'jiġifieri? Għalhekk Alla mill-bidu tiġa jiddakjaralek li tmiem tiegħek huwa tajjeb, glorjuż, prosperu, pjanijiet tajba, taġġid, li ma jkollok l-ebda biża ta' tmiem ħażin. You will gonna have an unexpected end, not an unexpected end. Jeremiah 29, vers 10. Għax jiena naf il-pjanijiet li għandi għalik jgħid il-mulej. Pjanijiet ta' ġid. Mhux pjanijiet ta' biża u terrur, pjanijiet li jtuk futur. Mhux pjanijiet li inti tibża li mhux ħarnexxielek. Biex inti tkollok rasek mistrieħ, dan hija l-verżjoni tiegħi, sewwa li l-aħħar u dak li huwa finali huwa dak li ngħid hi. U inti ġa ddikjarajt. All is well. Kollox huwa sej. Imma passer minn tixtara l-affarijiet kif huma sejn fid-dinja. Jiena qiegħed fid-dajsa. Minix fid-dinja, jiena qiegħed fid-dajsa. Jiena qiegħed fis-saltna. Kif jaħdmu l-affarijiet fis-saltna, għalkemm qegħdin fid-dinja imma aħna noperaw bi prinċipji differenti u prinċipji li huma superjuri. Il-maltemp jinqa' jilġi imma d-dajsa ħadd kompli tbaħħar
u ħanaslu in-naħa l-oħra. Dak li inti għaddej minnu bħalissa, jekk tħoss il-maltemp qam, il-irwiefen qamu, tħabbix rasek, ibqa' fid-dajsa, kompli żomm il-Ġesu Kristu fid-dajsa tiegħek. Ġesu ma jistax jereq. Ġesu ma jistax ifalli. U dak li qal ħajseħħu jsir. Għax bħalma qal, minn dan jiena żgur, dak li beda xogħol tajjeb fik, ħajkun hu stess li jwettaq dak li hu beda fik. Mela la beda Ġesu, Ġesu jispiċċa. U dak li jgħid ix-xitan jibqa' f'wiċċu u mhu ħajseħħ xejn minn dak li qal id-demonju. U jipprova jintimidak u jipprova jbeżżek. Imma dak li qal Ġesu huwa finali fil-ħajja tiegħek. Amen. Halleluja. U jekk inti tgħidli pastor għax kważi waslet l-aħħar tas-sena u għadni ma rajtx ċertu affarijiet. Aħwa, il-finali mhuwiex il-31 ta' Diċembru. Il-finali huwa l-kelma tal-Mulej. U l-bidu mhuwiex l-ewwel ta' Jannar. Il-bidu hija meta inti tibda titla' fid-dajsa ma' Ġesu Kristu. Amen. Għalhekk inħeġġitkom għamlu kuraġġ. Dawn huma il-messaġġi li l-Mulej tani daw il-ġimgħatej huma kliem ta' kuraġġ biex jinkoraġġi l-poplu tiegħu. Għax naf min ladu jipprova jfessfislu li mhux ħajkollu biżejjed flus, li mhux ħadħallas il-kontijiet u li mill-marda li inti għandek m'intix ħadd fih, dak kollu gideb, kollu mewġ għal xejn. Inti ħataqsam għan-naħa l-oħra. Halleluja. Ejja nbaxxu rasna u nitolbu. Thank you, Jesus. Glorja lil-Mulej. Żomm għajnejk fuq il-weda tal-Mulej. Dak li l-Mulej wedek iseħħu jsir. Alla mhux ħajkdeb. U bħalma jgħid fi ktieb ta' Eżajja 55. Il-kelma li jiena nibgħat minn fommi ma terġax tirritorna lejja vojta. Imma twettaq l-iskop li nkun batta biex twettaq. Mela la Ġesu qal li permezz tal-ġrieħiet jew jien infejjaq. Jien infejjaq. U l-fejqan qed jaħdem fija. Jekk Ġesu qal li jiena ħanejx ħajja twila u jkolli s-salvazzjoni u jitini sodisfazzjon b'ħajja twila u bħajja mimlija, dik hija l-weda tal-Mulej. Dak li jgħid Alla. L-ieħor huwa kollu smoke li jiġi biex to distract you, biex jgħidlek għajnejk minn fuq il-weda. Għalhekk jiġi da. Brother, sister, Satan has smelled your future and he knows something good is coming for you. So he wants to try to stop you before you get there. Ix-xitan xam li Alla għandu jdejh fuq ħajtek u qed jipprova jaqtalek qalbek u jwaqfek qabel ma tara il-finali ta' dik il-weda. Kollu smow, taqtax qalbek. Għamel bħal Ġesu, xi kultant ħunasa. Orqa traqda. Għandna waħda l-imħadda miegħek. Xi kultant iqaf iġġieled. Mur ħunasa. Xi kultant iqaf sum. Mur ħu McDonald's u Burger King. Għax xi kultant ninsew li fil-poppa mhuwiex Gordon Jomanxe, fil-poppa huwa Ġesu. U la Ġesu jgħid fil-poppa tad-dajsa. Id-dajsa ħadd tasal naħa l-ora. Halleluja. Amen. Mur kuwikla tajba. Marriċ insum, ħammur niekol issa. Som biżejjed. Mhux qed ngħidilkom ma ssumux ta'. Immissa l-miliet. Gawdu. Tiffungax li tispiċċa tweġġejlek innifsek. Ma gawdi. Ħu pjaċir. Tidnibx. Gawdi din il-festa. Dak kollu li huwa taġġid huwa għadanta xejdin għall-Bibja. Kull don tajjeb minn jiġi. Kull għotja tajba minn tiġi. Min Alla l-misir.
Gawdi l-gejkiet. Sal-ġimgħa ta' wara jkollok tagħmilha ġimgħa ġim. Imma xtejt il-Bibja? Hemm żmien ta' skarsezza u hemm żmien ta' abbundanza. Hemm żmien fejn tagħmel festa u hemm żmien fejn iżżomm lura. Bħassa żmien ta' festa ta' żmien tal-Meli. Enjoy Christmas. Enjoy Christ. Enjoy your brothers and sisters. Affarijiet żgħar ħallihom jgħaddu Marija. U affarijiet kbar ħallihom fidej il-mulej. X'inhu kbir għall-mulej? Mela kbir, size għalija u għalik jiswa wiz. Alla m'għandux inxtejb, ħankejjela din. I'm in the boat with Jesus. Ġesu fid-dajsa tiegħi. Jiena ħanasal in-naħa l-oħra. Il-binja ta' River of Love hija mħallsa kompluta bladejn f'isem Ġesu Kristu. Kif ħanasal bulej? Ma nafx. Imma hija mħallsa. Kif ħanħallsu dak kollu mulej? Ma nafx. Imma hija mħallsa. Kif ħanimluha u n-nies li jridu jgħinu fiha bulej das kemm hemm xogħol x'tagħmel? Ma nafx. Imma kulħadd għandu postu u kulħadd ħajat isemu u kulħadd għandu l-ministeru tiegħu. Kif? Bla ġeb u tefdid. What did he say? Li ħammorru naħa l-oħra. Kif? Ma nafx. Jekk hemm bżonn submarin ngħaddu bil imma naħa l-oħra ħanaslu żgur. That's it. Il-kontijiet tiegħi huma mħallsa, il-karozza tiegħek hija mħallsa, il-cooker tiegħek hija mħallas, il-refrigerator tiegħek hija mħallas, il-washing machine hija mħallas, il-preżenzi mħażin, kollu. Alla ħaħsib kollox. Alla ħaħsib kollox. Żomm il-Ġesu fil-poppa u l-pruwa tu ħsib li nifizza. Mhux vera? Għax jekk Ġesu qiegħed fuq dim, wara ħajsegwi. Mhux vera jew? Inti ma toqgħodx xejn, inti taqbad ras, ma toqgħodx xejn l-patata tgħidlu ej jimxi wkoll. Ir-ras tmexxi u l-patata segwi. Qed poppa u l-pruwa. U hekk irid il-mulej il-poplu tiegħu bis-sima, bil-ferħ. Mhux tal-melid biss, dejjem. Dejjem. Il-ferħ tal-mulej huwa s-saħħa tagħna. Halleluja. Glorja l-mulej. Kulħadd iqum bil-wifqa. Kulħadd jgħid warajja. Għajdi talba warajja issa stess. Missi qaddis. Grazzi tal-weda tiegħek. Grazzi tal-kelma tiegħek. Mulej niddikjara fuq ħajti li l-weda tal-mulej, il-kelma tiegħek mulej, hija finali fiċ-ċirkustanzi ta' ħajti, fil-familja tiegħi, fuq uliedi, fuq saħħti, fuq il-finanzi tiegħi. Il-kelma tal-mulej hija finali fil-ħajja tiegħi mulej. Għalkemm iqumu l-irwiefen, għalkemm titħabat id-dajsa, imma bil-kelma tal-mulej jien ħanasal in-naħa l-oħra. Grazzi Ġesu tal-fejqan li qed jaħdem fija. Grazzi mulej li din il-marda mhijiex ħattemm l-ebda tip ta' uġieħ, ieħor jew aktar. Imma grazzi mulej li din il-marda tiskot, tiqaf. Enough is enough. Kull situazzjoni ta' challenges finanzjari tiskot, tiqaf f'isem Ġesu Kristu. Grazzi mulej li jien imbirek finanzjarment. Il-kontijiet tiegħi huma kollha mħallsa. Grazzi mulej li jien u d-dar tiegħi naqdu lil mulej. Inti mulej fil-poppa tad-dar tiegħi,
fil-poppa tal-business tiegħi. Anke jekk ngħaddi mill-mewġ u mill-irwiefen, il-business tiegħi jirnexxi, il-familja tiegħi tibqa' sieħa, id-dar tiegħi hija b'saħħitha, saħħti hija tajba, kull mart jitkeċċa l-barra. Grazzi mulej li jiena nbierak b'kull barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu Sidi Ġesu Kristu. Grazzi mulej qaddis li neser il-fuq u mhux l-isfel, jien ir-ras u mhux id-demb, jien nbierek u mċirkundat u favorit quddiem l-missier. Dak li għadu jagħmel kontra tiegħi, inti ddawru favur tiegħi mulej. Dak li l-mulej qal fil-ħajja tiegħi iseħħ u jsir. U dak li għadu jġib kontra tiegħi jinnużah għall-opportunità bil-qawwa tiegħek mulej biex nersa iktar dejjem qrib dak li inti wett fil-ħajja tiegħi. Għajnejja fuq il-weda tiegħek mulej. Għajnejja fuq dak li tgħid int mulej. Bħal m'għamel Abraham li ra l-weda tal-mulej isseħħ f'ħajtu. Bħal m'għamel Giuseppi li ra l-weda tal-mulej isseħħ f'ħajtu. Bħal m'għamel David li ra l-weda tiegħu isseħħ f'ħajtu. Avolja ngħaddi minn ħafna rwiefen, avolja jqum l-infern kontra tiegħi, imma naf li akbaru dak li jammar fija minn dak li hemm fid-dinja, għax Ġesuwa fid-dajsa tiegħi jiena nasal in-naħa l-oħra tax-xatt. Halleluja. Grazzi mulej. Halleluja. Gloria lil mulej. Thank you Lord. Jekk inti għandek bżonn fejqan, jew il-lejla tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu għall-ewwel darba. Kemm minnkom din il-kelma kellkom bżonn tisimgħuha? Jekk inti għajjejt titqabad mal-qdief, murħu nasa, ta' ma iktar. Just go and sleep. Rest in Him. Il-battalja hija tal-mulej, il-vittorja hija tiegħek. Bħalissa l-mulej, il-kelma tal-mulej għal-poplu tiegħu huwa dak li jien qed, dak li jien wettek huwa finali. Tatix każ x'qed jgħidlek id-demonju. Tatix każ x'qed jgħidu ċ-ċirkostanzi għax il-kelma tiegħi isseħħ u sir fil-ħajja tiegħek. God wants to encourage His people. Hallelujah in these times. Times in the Lord are always good. Għax aħna żminijiet ma nqishomx b'xejt is-CNN, il-Fox, jew il-Super One, jew il-TVM, jew il-Net. Iż-żminijiet tagħna aħna nkejluhom b'xejt il-mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Halleluja, gloria lilek mulej qaddis. Dawk kollha li intom fuq YouTube il-paġi magħkom iżaħwa. Narawkom għada fil-ħodu dawk kollha tissegwu flash għada fil-ħodu. Jew nkella nhar is-sibt li ġej, jew nkella għal Christmas Eve service. God bless you.